Parti mill-viżjoni turistika għas-sena 2017 hi li nkomplu naħdmu biex neradikaw l-istaġjonalità. Dan qed nagħmluh bil-fatti. Malta bħala destinazzjoni turistika irnexxielna nġibuha l-inqas destinazzjoni staġjonali fil-Mediterran. Dan jiġdu x-xahar ta' Jannar 2017. Kif għall-ewwel darba fl-istorja turistika biżna l-100,000 turist. Fost affarijiet oħra, apparti li żidna l-konnettività tal-ajru, qed inħejju bosta konferenzi fuq livell internazzjonali u tejjibna l-kalendarju kulturali sabiex nattiraw aktar turisti lejn pajjiżna, partikolarment fl-istaġun tax-xitwa. U bekk innaqsu l-istaġjonalità. Ninsabu impenjati bisħieħ biex is-settur turistiku jikkontribwixxi minnu kulħadd matul is-sena kollha.